ZiguŻajg, il-Festival Internazzjonali tal-Arti Għat-Tfal u Żgħażagħ reġa' wasal. Programm imżewwaq b'27 proġett f'Malta Għawdex fosthom ċirku kontemporanju, teatru, sfin, arti viżiva u mużika. Mis-16 sal-25 ta' Novembru. Għal-aktar informazzjoni, żuru www.ziguzajk.org. ZiguŻajg miġub lilkom minn Fondazzjoni Kreativita f'kollaborazzjoni mal-Gvern ta' Malta u Fondazzjoni Valletta 2018. Festa kbira għal-kwal kolla, għal-kwal mandame.